Min duf ġunju li jadda tnida permess ta' residenza biex professjonisti minn pajizi terzi jaħdmu b'mod virtuali minn Malta, kienem 180 applikazzjoni. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern bejn is segretarjat parlamentari għat ċittadinanza u l-komunitajiet u residenza Malta. Fil-fat il-kap eżekuttiv ta' residenza Malta, Sur Charles Mizzi, spiega kif minn ġunju kienem medja ta' applikazzjoni kull-jum. L-interess żdiet aktar ma' għadda To Today we received 180 applications. An average of one every working day. However, um, recently we've seen an increase, uh, an influx of more applications that reached our offices and today we are averaging more than one applications per day. ċazmitzit <tools> enna l-imadan kollu dan il-rizultat pozittiv xorta wahda kimmilqut b-mod negattiv mir restrizzjonijiet fuq l ivvjaġġar kawzala tal pandemija Il-maġġoranza tal-applikanti għal dan il-permess ta' residenza kienu ġejjin mir renju fejn applikaw 31 persuna u mill istati Uniti fejn applikaw 23 persuna. Wara jsegwu 21 persuna li applikaw mill-Indja u 12 persuna li applikaw mill ċina Pajjiżi oħra li minnum persuni nataw dan il-permess ta' residenza huma l-Pakistan, il niġerja il-Russja, l-Afrika t il-Kanada u l-Brazil fost oħrajn. L-età medja ta' personi li applikaw għal dan il-permess ta' residenza huwa ta' 37 sena. Il-maġġoranza tal-applikanti jiġifieri 34% fil-fatt għandhom bejn 30 u 39 sena, 26% għandhom bejn 18 u 29 sena, 20% għandhom bejn l-40 u 49 sena, 15% għandhom bejn il-50 u 59 sena u 5% għandhom aktar minn 60 sena. Mit-sispegaw koll fil-waqt li l-maġuranza tal-applikanti u marġil kważi nofsom jiġi firri 49% u man piegħati ma' kumpaniji 42% u ma' self-employed u 10% jahd bħala freelance. Most applicants work in IT, management and marketing, but we also have applicants in other industries. Obviously, the common element between them is that they can all work remotely. The average income for our applicants is that of 60,000 euros and overwhelmingly applicants have a degree. Minna ħatijow, segretarju parlamentari Alex Muscat is il-sodisfazzjon tijow il-numru pozittif ta' applikanti għal dan il-permess ta' residenza. This niche also carries a low burden, as they have, as those given a permit need to be covered by a health insurance, so there is no, um, no, no burden on our national health services and they need also to show proof of own accommodation at the same time, the country is attracting new ideas, skills, and also talent.